Jum wara li l-Gvern tilef il-maġġoranza fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando jgħid li pajjiżna m'għandux stabilità politika. F'kummenti ma' One News, Policino Orlando jiddikjara li l-unika mezz biex pajjiżna jerġa' jikseb l-istabilità li hija tant meħtieġa f'dawn iż-żminijiet kruċjali hija elezzjoni ġenerali. Nikkonsidra li m'hawnx stabilità politika f'dan il-pajjiż minħabba li għandna l-Onorevoli Franco Da Bono iddikjara li irreżenja fil-fatt mill-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob ukoll u talab ukoll għal aktar minn darba li jirreżenja il-Prim Ministru qed jindiga li m'għandux fiduċja fil-Prim Ministru, talab għal riżenja ta' numru ta' ministri, kienet it-tielet darba li astjena din il-leġislatura milli jagħti l-appoġġ lill-Gvern fil-Parlament il-bieraħ astjena fil-rigward ta' vot ta' sfiduċja, li allura għandha iktar toqgħod minn anke voti oħrajn. Iktar inkwetanti minn hekk, hemm nuqqas ta' stabilità għandna membru parlamentari minn naħa tal-Gvern li kien qed jirrappreżenta l-Gvern li qal li l-Prim Ministru ammexxi minn xibka ta' ħażen u li qed jgħid qed jiddikjara li hu jħoss li hemm oligarkija fil-pajjiż u mhux demokrazija. Dawn huma affarijiet li kollha jwasslu għal nuqqas ta' stabilità u nerġa' nsosti. Inħoss li allura għandna biex indaħlu l-istabilità fil-pajjiż tinsejħu elezzjoni ġenerali. Il-kummenti ta' Jeffrey Policino Orlando waslu wara nhar it-tnejn qabel ma tieħed il-vot ta' sfiduċja, id-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo kien qal li f'każ li xi ħadd fuq in-naħa tal-Gvern jastjeni, il-Gvern ikun tilef il-maġġoranza tiegħu. Fisser li jisek għandek kar ħajkollok kar with a slow puncher. Ġifiri, m'għandekx maġġoranza, m'għandekx telf, imma it's a slow puncher. Jista' jimxi. Imma with a slow puncher.